Inqas minn 24 sija qabel l-istrajk ġenerali tal-edukaturi fl-iskejl tal-Istatu tal-Knisja l-Prim Ministru Robert Abela oġbu joħroġ jattakka lill-Unjen tal-Għalliema. Il-ħadd filgħodu fiċ-Ċentru Laburista l-Marsa Abela alluda illi l-MUT hija militanti fil-waqt li attakka trade unionizmu u dritt ta' protesta. Dan hekk kif fil-waqt li ammetta li s'issa għadu ma wasal imkien mal-edukaturi wara aktar minn sena u nofs minn meta wedhom iż-żieda sostanzjali, issa qed jattakkhom għaliex mhux iċedu u qed jinsistulu sabiex iwettaq dak il-lewijiet. Rridu nibqgħu niddiskutu madwar il-mejda ta' dialogu soċjali. Imma mhux bl-azzjonijiet industrijali, mhux bid-direttivi. In-negozjar kollettiv ma twaslux fejn tixtieq bil-militantizmu. Attakki kontinwi fuq l-MUT u l-għalliema karatteristika tal-aħħar jiem kemm minn Abela nnifsu kif ukoll mill-Ministru Clifton Grima illi dan tal-aħħar saħaq illi la darba jkomplu bid-direttivi mhux se jpoġġi mal-mejda tad-diskussjoni. Nibqgħu miftuħa illi npoġġu mal-MUT imma tali negozjati għandhom kondizzjoni waħda dik li jiġu irtirati propju direttivi illi ħabbret l-istess union. Minkejja l-urġenza tas sitwazzjoni u s-serjetà fis-settur tiegħu matul din l-attività politika, il-Labor ma ħassx li Grima kellu jiċċara l-affarijiet preżenti u minflok Abela infexxi attakka lill-MUT. Mhux bl-azzjonijiet industrijali, mhux bid-direttivi. B'reazzjoni għal dan id-diskors, l-MUT saħqet ma' Net News illi l-interess tagħha f'din il-kwistjoni huwa biss dak illi itejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi, l-Unjen spjegat illi dan qed tagħmlu b'kull mod iżda meta taħdidiet ifallu ikollhom jintużaw l-azzjonijiet. L-MUT insistiet illi żgur ma tistax tiġi akkużata illi ma tipprovax tiddialoga meta ilha tiddialoga mal-Gvern 11-il xahar u saħansitra avżat bl-istrajk aktar minn 15-il ġurnata ilu. Jagħtem tajt li dak li huwa mwiegħed lill-edukaturi mill-Gvern irid jingħata. Intant, matul l-istess attività tkellem l-eks Ministru u s backbencher Laburista Carmelo Abela fejn prattikament tax jifhem illi il-Gvern ta' Abela assolutament mhux lest jibdel il-mudell ekonomiku. Dan kif fil-waqt li l-esperti professjonisti fis-settur u l-Partit Nazzjonalista jinsistu favur ekonomija ta' kwalità minflok waħda ta' kwantità, Carmelo Abela insista il-pajjiżna jeħtieġlu aktar u aktar ħaddiema barranin. Bżonn inġibu aktar ħaddiema minn barra. Madankollu, bosta qed isejħu sabiex il-Gvern Laburista jieqaf jibbaża l-ekonomija tiegħu fuq l-iskjavitu moderna tal-barrani u sabiex jerġa' jġib lura id-dinjità lil ħaddiema Maltin u Awċin l-istess appell li ftit tal-jemilu għamel fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Nġibu fix-xejn il-politika tal-iskjavitu moderna illi dan il-Gvern huwa daqstant kapaċi fiha. Ma jistax ikun mhux aċċettabbli illi konna l-abbuż tan-nies huma minn huma ġejjin minn fejn ġejjin u x'inhu l-orjentazzjoni tagħhom u x'inhu l-livell edukattiv tagħhom. Kulħadd għandu dritt għad-dinjità f'pajjiżna. Min se jirfes f'pajjiżna ukoll għandu dritt tad-dinjità tiegħu. Kif l-istess għandu dritt tad-dinjità min jgħix f'pajjiżna, min jirċievi s-servizz f'pajjiżna. Tant, Carmelo Abela insista illi il-barranin għandna bżonnhom biex jagħmlu x-xogħol illi ma jridx jagħmel il-Malti, madankollu naqqas għal kollox milli jsemmi kif se jkun qed joffri ħajja dinjituża mhux biss liċ-ċittadin Malti u Awċi, iżda lil dawn il-ħaddiema deskritti bħala skjavi moderni.